Il-Pulizija qed timxi mat-teżi li Luke Farrugia magħruf bħala tal-Berit ta' 36 sena li jgħix bir-Kirkara bħala l-allegat perċimes fiċ-ċirku ta' kriminalità organizzata li involva traffikar ta' persuni mill-Kolombja bl-iskop ta' prostituzzjoni. Farrugia wieħed mid-9 persuni li baqgħu jinżammu arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin wara tresqu l-qorti t-tlieta filgħaxija, akkużati fost oħrajn bit-traffikar uman u ħasil ta' flus. Mill-qorti ħareġ kif l-allegat akkużati kienu qed imexxu burdel fil-Gżira. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispettur Ramon Bonitz Ledin spjegat kif id-9 akkużati allegatament ġabu f'pajjiżna 4 tfajliet mill-Kolombja biex jintużaw fil-prostituzzjoni. Luke Farrugia u magħruf sew mal-Pulizija hekk kif diġà kellu każi preċedenti fil-qorti dwar burdel f'Taslima. Dakinhar Farrugia kien tressaq ma' ċertu Don Spanjol u 6 Kolombjani brabta maż-żamma ta' dan l-istess burdel. Il-persuni l-oħrajn li tressqu ma' Farrugia it-tlieta ġew akkużati fil-qorti li kellhom sehem f'burdell ieħor inkluż billi jieħdu l-appuntamenti għal attivitajiet sesswali waqt li jwasslu lin-nisa f'postijiet indikati mill-klijenti hekk kif uħud minnhom jaħdmu bħala xufiera tat-taksis. Fost l-akkużati hemm minnhom li wkoll huma riċedivi u anke kisru kundizzjonijiet ta' ħelsien mill-arrest jew sentenzi sospiżi. Il-prosekuzzjoni spjegat li dawn id-9 persuni ġew arrestati fost 11 il-persuna f'operazzjoni li involvit bosta taqsimiet tal-korp tal-Pulizija, it-tnejn għal ħabta 6 ta' filgħodu u ma ġew arrestati fil-lokalitajiet ta' Birkirkara, il-Gżira, San Pawl il-Baħar, is-Siġġiewi, il-Fgura, il-Gudja, Raħa Ġdid, Ħażebbuġ u l-Isla. Fil-qorti, il-prosekuzzjoni sostniet li waqt li saru aktar investigazzjonijiet wara li ġew arrestati sar magħruf li hemm allegat burdell ieħor b'4 tfajliet oħra. Intqal li 3 f'Malta waslet tfajla oħra għal skop ta' allegat prostituzzjoni u allegatament xi ħadd mill-akkużati kellu jmur għal din it-tfajla. Ġie spjegat ukoll il-ġimgħa d-dieħla aktarx mistennija jaslu aktar tfajliet fiż-żamma ta' dan l-allegat burdell. Il-prosekuzzjoni spjegat fil-qorti ukoll li għandha biżżejjed evidenza li qraba tan-nisa fil-Kolombja jinsabu imbeżza hekk kif allegatament ġew ikkuntattjati jew medda mill-akkużati. Intqal li dwar dan se toħroġ aktar xhieda fl-istadju tal-kumpilazzjoni tal-evidenza. Bil-prosekuzzjoni tajt li l-investigazzjonijiet bdew xarejlu propju fit-13 ta' Ġunju li għadda. Iżda wara ħafna investigazzjonijiet intensivi, il-Pulizija waslet għal dawn id-9 persuni, it-3 filgħaxija quddiem il-Maġistrat Claire Staffrad Żammit, id-9 akkużati kollha kemm huma wieġbu li mhumiex ħatja għall-akkużi miġġuba kontrihom waqt li talbu għal ħelsien mill-arrest. Minkejja dan din it-talba ma ġietx milquha mill-qorti.